Wara xhur ta' negozjati tħabbar li l-Gvern u l-kumpanija Marsa Racetrack Limited waslu għal ftehim inizjali li se jara r-riġenerazzjoni tal-korsa ta' żwiemel għal waħda tal-aqwa livell, pitch tal-polo u kif ukoll faċilità dressage u show jumping. Proġetti li fuq l-kumpanija privata se tinvesti 18 miljun euro biex issir realtà u li se twassal biex pajjiżna ikollu faċilitajiet state of the art. L-iżvilupp se jinkludi wkoll grandstand armat bil-faċilitajiet kollha mitluba mid-dilettanti, clubhouses għal Malta Racing Club, għal Malta Polo Club u għal Malta Equestrian Federation, fil-waqt li se tinbena paddock area illi takkomoda l-kompetituri kollha u faċilitajiet relatati. B'dan l-investiment il-korsa tal-Marsa se jsir post tal-familja kollha, mhux biss għad-dilettanti tat-tiġrijiet. Dan għaliex il-post se jinkludi wkoll picnic areas għall-familji, swimming pools, stalel u faċilitajiet minn fejn wieħed jista' jara t-tiġrijiet taż-żwiemel. Dan fil-waqt li l-membership se tkun miftuħa għal Maltin kollha li jixtiequ jipprattikaw jew isegwu dan l-isport. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fakkar kif dan l-investiment kellu jsir lura fl-2011, iżda dak iż-żmien l-ebda investitur ma kien wera interess, iżda issa l-klima ekonomika f'pajjiżna qed tattira l-investiment meħtieġ. Investiment ta' 18 miljun euro li se jkun qiegħed hemmhekk biex nitilgħu tarġa' il-fuq fil-kwalità u fil-livell tal-faċilitajiet sportivi, kif ukoll ħankunu qegħdin permezz ta' dan il-proġett nagħtu imbuttatura kbira il-qudiem f'dak li għandu x'jaqsam mar-reġenerazzjoni tan-naħa t'isfel tal-pajjiż b'mod partikolari il-Marsa. Muscat stqar li l-investituri ta' dan il-proġett ikkalkulaw li fl-ewwel sena mit-tlestija jiġu ma' 60,000 viżitatur Malti u barrani fis-sena illi jittilgħu sa' 90,000 viżitatur sal-5 sena illi jibda jopera dan il-proġett. Għalhekk qed nitkellmu fuq din il-korsa tal-Marsa li minn post abbandonat u li ftit li xejn huwa utilizzat ħassir ħabb turistiku għan-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Turizmu li jeleb l-sfida tal-istaġjonalità fejn propjament għaliex għandna l-eżempju tal-tiġrijiet ta' żwiemel li joqsu matul is-sajf u jistietu meta t-temp ma jkunx daqshekk sħun. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Saġuf sostna li minkejja li l-użu ewlieni tal-faċilità se jkun għat-tiġrijiet ta' żwiemel, il-logħob tal-polo u sports oħra relatati, il-Marsa Racing Club se jibqgħu jieħdu ħsieb l-organizzazzjonijiet tat-tiġrijiet. Aħna konxi kemm jofqu l-flus id-dilettanti ta' dan l-isports li għandna f'pajjiżna u allura aħna ridna li dawn jingħataw l-aqwa opportunità sabiex l-isports li tant iħobbu mhux biss jikber iżda jkun f'ambjent aħjar u aktar attrajenti. Aġus stqar li l-postijiet tax-xogħol kollha eżistenti huma garantiti, anzi mistennija jinħolqu opportunitajiet ta' xogħol ġodda.